Inter wieħed Juventus 2. Qabel ma nibda naf li dan il-video se jkun qiegħed jiċċirkola wkoll fuq diversi video forums tas-supporters tal-Juventus għal daqstant merħba. Naf li qegħdin issegwu dan il-video, naf li tkunu qegħdin bil-ħerqa tistennew biex taraw x'għandi xi ngħid biss nispera li din ma tkunx l-aħħar darba li ssegwuna u li jissegwuna dejjem mhux biss illejla. Nitkellmu fuq il-logħba, dan ir-ritratt li għandi warajja llum għażiltu biskop ħarsu lejn dak ir-raġel illi hemm lejn bil-flok l-aħdar. Is-saħbib tiegħi. Speċjalment intom illi għadkom temnu illi Samir Handanovic għadu jista' jkun utli għal kawża tal-Inter. Di ħarġa għalija llum dan il-gowler kompla wera illi he is past his best u jien nistenna anzi neżiġi illi f'Ġunju ikollna gowler ieħor u lil da inta jrulu rasu għax issa iżejjed żball kontra żball vera forsi jiena min ix-xi minn dawk illi nħossni stimatur ta' Handanovic imma issa ilu jaxqilna lobiet. Jiena min issa niddejjaq ngħid li t-titlu li ntieħ ta' Ħallil huwa titlu minnu. Wow, ippermettuli nitkellem ta' supporter tal-Inter li jien, supporter tal-Inter inkazzat illi ma nistax nara iżjed żbalji ta' dan it-tip mingħand wieħed mis-suppost l-aqwa gowlers illi hemm fis-Serje A. Biex ngħidu kollox, Bastoni żbalja, imma Handanovic żbalja iżjed l-aħwa u issa wasalna f'punt fejn is-sitwazzjoni hija intollerabbli. Ma nistax naċċetta iżjed żbalji ta' dat-tip. Jew iħares, jew ma jmurx għall-ballun, jew joħroġ għal Bartes. Laqqas kieku ra xi ħaġa li joġbitu. U ejja, ħareġ ħażin, għamel żball intollerabbli li mhux biss ikkomprometta l-logħba tal-lejla, imma se nkun ċaru tont ikkomprometta anke l-kwalifikazzjoni għaliex issa ħut Interisti tippretendux li ħammorru f'Turin u ħanrebħuha għax biss biex nikkwalifikaw irridu niskurjaw 3 għax il-Juventus gow se jagħmlu żgur. Bil-bqija ma tantx hemm xi tgħid l-aħwa, il-handsball, anzi il-penalty ta' li bih il-Juventus ġabu l-wieħed kien m'hemmx skużi kien inġenwità oħra ta' Ashley Young plejer ieħor illi sfortunatament naħseb illi f'Ġunju irid jinbidel. Jiġifieri Sanchez ma nafx. Jekk il-Juventus kellhom xi pjan, naħseb illi l-pjan iżegwew tajjeb għaliex anke fit-tieni ħaf ma ħarġux imqar darba mill-nofs il-ground u iddefendew tajjeb, però ifhem il-fatti huma ċari u huma evidenti il-lejla iżjed minn qatt qabel. Jiġifieri Samir Handanovic, it's time to say goodbye. U l-appell tiegħi nerġa' nagħmlu lid-dirigenti Interisti biex iġibu gowler sura ta' nies ieħor u jekk hemm bżonn issa jekk hemm bżonn għalfejn ma nix nagħtu ċans irradu wkoll f'ċertu lobiet għax ovvjament ma rridux ninsew li għadna qed niġġieldu għall-kampjonat. Però wara llum nerġa' ninsisti fuq il-punt illi l-gowler għandu bżonn jinbidel. Issa, ninsew din logħba li kien li sar
Nar il-ġimgħa logħba importantissima ġewwa Firenze fejn nispera illi anke forsi bir-ritorn ta' Lukaku u Hakimi it-tim jerġa' jaqbad ir-ritmu u nisperaw li forsi minn Firenze ground diffiċli ieħor noħorġu b'3 punti. Però il-gowler hemm bżonn jinbidel fit-tmiem tal-istaġun. U b'dan il-ħsieb nieqaf hawnhekk, inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube mhux biss biex taraw il-videos tiegħi meta jitilfu l-Inter, imma nispera li wkoll li issegwu il-programm l-intervista li ser ikollna nhar ta' ħamis fit-8 fuq dan l-istazzjon. Nhar il-ħamis ġej se nkunu qed nitkellmu fuq il-partita Valletta Hibernians fil-kampjonat BOV Premier. Kontenut ġurnalistiku fuq Facebook u kif ukoll fuq is-sit uffiċjali ta' antonellossportsblog.wordpress.com. Minna u ftit ieħor ukoll noħorġu l-aġġornamenti fuq il-logħba ta' Manchester United Southampton kif ukoll fuq il-kampjonat Ingliż. Kif lastu minn dan kollu ifhem. Għamlu li xjaten tridu però ħarsu lejn dan ir-ritratt li hawn fl-isfond, speċjalment intom li għadkom tiddefendu lil dan l-ex goaler li għandna u nispera li tirrevedu l-pożizzjoni tagħkom fuqu wara l-purina li għamlilna l-lejla. Lejt tajb il-kulħadd ħbib.